Grazzi tal-li edin għawek il-seguna l-lum. Flimkien miegħi l-lum għandi il-kit tal-lum kif ukoll għanna il-medium bħala mistiedna. Kit, x'taħseb u għal-suġġett? Kif bdejna nitkellmu, jena kif naraħħa jena mediumship. Il-persuna li għanna maħna jena naraħħa bħala isa canvas, għandek il-kolori, għandek il-zeba, u inti il-medium ta' bejn l-spirit world u id-dinja tridimensjonali tagħna, l-univers tridimensjonali tagħna, u the spirit world jitkellem through you, għanajda bl-Ingliż. Fuq l-axħar post li tal-lajna dwar li aħna namlu advertisement fuq insegwu xjaten u affarijiet għara xejn minnu. Aħna għadina għek dil-podcast isservi leħen għan-nies u għall-opinjonijiet u forsi ideja ġodda. Xtaqt insaqsik dwar jekk inti tamilx tipprovax tagħmel rikonċiljazzjoni bej xi koppja li tkun jinna fi ġildet jew hekk. Bħala mediumship daw l-affarijiet m'għandhomx jaqsmu xejn. Ġifieri xogħol il-medium u biss li jekk hemm xi ħadd li jitolbok u rrid nenfasizza jitolbok jiena min nissem niġi fuqek u ħanejdlek biex isma' għaw xi ħadd irid ikellmek jew isma' jekk trid nista' nagħmellek reading, dawn l-affarijiet ma nagħmilhomx. Jekk xi ħadd ikun jaf tru xi ħadd ieħor, pereżempju ġi ħabiba tiegħi titkellem ma' xi ħadd u di xi ħadd jgħidilha kemm nixtieq pereżempju kont close ma' missieri u nixtieq inkellmu u tissuġġerixxi imma dik il-persuna tikkontattjani hekk iva jekk nista' ngħinha nagħmilha. Però m'għandix x'naqsam l-amma fortune teller. Ġifieri jekk tiġi xi ħadd għandi u jgħidli għamilli għajdli x'ħajġri fil-futur, dak mhux xogħol il-medium, dak xogħol fortune teller. Għandi fejn jiena nista' pereżempju jekk tkun close friends nista' nagħmel card reading jew inkella jekk tiġini fi xi vision ħanejdilha x'ġietni, però mhux li ħammur noqgħod hemm barra u noqgħod ngħid in-nies ħajġrilek hekk jew inkella ħajġi xi ħadd għandi biex jgħidli jekk hux ħajsib l-imħabba ta' ħajtu għax l-qasira ma naf jekk hux qatt ħansiba taf kif għalija nnifsi, ġifieri m'għandix naqsam xejn ma' dawn l-affarijiet. Thank you. Biex namluha clear di. U biex namluha clear ukoll li m'għandix naqsam xejn ma' xjaten. Ġifieri mla niċċenilja xjaten, la nitlob ix-xjaten, m'għandix naqsam xejn, okay, ħlif ma' spiriti, ġieli mmur ġodar forsi tkun haunted u ovvjament mbagħad ħatkellem il-ghost li hija timwaħħal hemmhekk u jekk nista' u jekk irrid forsi ngħinu, jew inkella il-ghost forsi trid tagħtini xi dettalji ta' xi ħaġa li hi tixtieq tgħid, hemmhekk all right, però hija differenti milli tmur tfittex ix-xjaten jew titlob ix-xitan jew affarijiet hekk m'għandux jaqsam xejn, ma tistax titfa' kollox ġo kiffa waħda, kollox linja għalih. Ma jkun hemm spiriti ħżiena li ġieli ċeniljaw, imma ovvjament inti toqgħod attent ħafna, pereżempju jekk inti tgħidli jiena nixtieq inkellem il-missieri, l-ewwel ma ħanippruvaw niċċeniljaw huwa l-missierek, issa normalment ħajjiġu ħafna aktar tal-familja u affarijiet hekk. Però jekk iċ-channeling ħajkun speċifiku fuq irridu inkellmu lil dak partikolari, jien missa niftaħ tipo spirit, jien sissa għadni ma ntqajt ma l-ebda spirit ħsiena għax I make sure li ma jidħlux, ħalli mmur ġodar u nsib spiritu imwaħħal
jew entità li ma kienx li mhix tipo xejn peaceful jew inkella ħattik il-kedet, però spiriti ħżina li ma tipo li ħatiġi kif tajda kif tajda l-kelma tiġi possessed. Jiena fil-mediumship tiegħi qatt ma ġrat il-ħaġa. Inti jiena personali għandi l-ispirtu wkoll plus l-ġisem u kemm b'saħħtu l-ispirtu liħor, b'saħħtu l-ispirtu tiegħi u nista' nwaqqaf u nagħmel ir-regoli tiegħi. Ġifieri medium li taf x'għandha tagħmel li tagħmilhom by time tipo mhux ma tibdix kollox waħdek għax jekk tibda waħdek fil-bidu qed tissogra naqra, trid tieħu l-pariri, titkellem ma' medium soħra, tkun ma' medium soħra, jgħinuk medium soħra, ma taqbadx u tagħmilhom waħdek fil-bidu daw l-affarijiet għax inti suċċett biex tkun suċċett ta' li tibla kollox, taf kif li ma tafx kif għandek tikkontrolla. Imbagħad meta tibda jgħaddej iż-żmien u tibda ftit waħdek xorta għat għamil mediums l-oħra li tipo ħamur għandhom biex nara xirrit namel, jon kella jgħinuk u imbagħad tidra x'għandek tagħmel biex twaqqaf milli jitlu entitajiet li ma tridhomx jitlu. Il-kontroll huwa fidejja. Smajt żewġ tistejjer fuq ngħiduha suppost medium u kienu naqa xokkanti, ġifieri sa ma nafx kif fl-ima estrem jaslu, ġifieri ma nafx jiena. Plus hekk l-individwu qed jieħu l-flus il dal-bniedem u qed iġalu jagħmel affarijiet kontra l-volontà tiegħu. Ġifieri ma naħsibx li huwa sewwa bħala kif naqbad ngħidlek. U kif ta' kien hemm persuna oħra qalilha meta sa tmut li hija mhux suppost. L-ewwel nett inti issaqsi jekk trix tkun taf xi ħadd tal-affarijiet tiegħu isaqsi jekk trix tkun taf jekk jiena nara xi ħaġa. U jekk jiena nara xi ħaġa u nafek u naf li trid tkun taf, ngħidlek isma' kemm rajt vision, trid ngħidilek mhux naqbad ngħidlek il-vision. Jiġifieri inti issaqsi. U jekk xi ħadd ma tafux, ma tistax mor fuq u tgħidlu x'rajt għax ħadd taħslu. Irid ikollok il-prudenza wkoll. L-affarijiet li tara hemm fejn tista' tixxerjhom u hemm fejn trid iżommhom għalik biex tkun prudenti. Ġifieri tkun taf pereżempju jekk bniedem ikun x'ħajmut jew hekk jew le. Normalment inkun naf iva. Jekk ikun tal-familja nibda nipprepara naqra n-nies il-familja tiegħi u mhux ħajdilhom li rajta li ħajmut dal-bniedem. Nibda nippreparahom titpoġġi l-kliem kif għandek kif tippreparahom biex huma jkunu ħafna drabi jkunu in denial jekk ikun xi ħadd qed imut tal-familja tkun in denial. U tibda tipprepara ftit isma' jew inkella speċjalment klieb tagħtes tibda tippreparahom li ma tantx hemm ħajja twila, prepara ruħek. Imma mhux tmur fuq in-nies u taħsalhom, ma tagħmilx sens. Għandna domanda. Saqs il-medium temminx balla. Nemminx balla, iva nemmen balla. Nemmen balla b'mod differenti milli penġieħ il-reliġjon. Kif tafu il-tradition tiegħi hija Native American, so Alla huwa misteru. Allura mhuwiex impenġi bħala law bħala raġel, law bħala Ġesu, law bħala Spiritu Santu. Huwa il-kbir misteru u meta hu misteru huwa xi ħaġa li ħadd qatt għadu ma solvija. So nemmen balla li hemm xi ħaġa kbira. Biss jekk tħares lejn l-univers li huwa infinit bil-fors trid temmen li hemm xi ħaġa kbira mbarra, iva.
Jien nsejjaħlu l-programmer. Tista' sejjaħlu the universe, tista' sejjaħlu li trid as such. Xi domanda? Great Spirit. Jina li xtaqt insaqsik, meta tajt tħoss jew tara. Tista' tina bej wieħed u ieħorek, you picture it for us. Xi tħossu xtara, pereżempju, nagħmlu mod, jiena qed nitolbok tajli xi ħaġa fuqi, pereżempju, kieku kelli ngħidlek jekk tara xawras, pereżempju, Oras li jiena ma narax. ma tarax No, oras. no, Okay. dak huma nies li intqajt magħhom li jaraw l-ora tiegħek, pereżempju jkunu jafu li pereżempju jaraw li ma kulur qed jiddi l-aktar, allura mill-kulur li jiddi l-aktar tiegħi huwa l-aħdar apparently għax laqas jiena ma sta nara. Jafu li inti ġejja mill-affarijiet ta' healing. Apparently għax jiena ma narahomx u qatt ma rajt. Oras qatt ma rajt. Right, għax kelli Per eżempju, esperjenzi. l-oras min jara l-oras ma jistax jitkellem per eżempju ma' spirits mbagħad. All right. Jista' jkun, imma dak hemm ħafna toroq differenti. All right. U xtara, meta tajt rajt jew nara, xtara, ġifri, prova spiega li għajli per eżempju għajli it-kolli vizjoni jew whatever, ma naf tisma xi ħaġa Okay, mela biex vision. namlu naqra Kif- iktar sempliċi għan-nies. Kif tiġi vision, nista' nispjegalek kif tiġi vision. Mela, vision tista' tiġi anytime. Mhix xi ħaġa li tiġri l-ħin kollu, ġifri kull ġi sekondi, tiġri da jkun hemm perjodu xhur li ma tiġrix din il-vision, jew inkella jinnaf. Tkun, per eżempju, mela, hemm ġiex affarijiet sewa. Vision, per eżempju, inkun edha ħdejn xi ħadd u kun qegħdin nitkellmu. U tkun qed tirrakkontali xi problema tal-familja. U waqt li inti qed tirrakkonta, ġifieri l-energy li ħirġa minn ġo l-klim tiegħek stess, xin jiena qiegħda nassorbihom, okay? Ma dawk l-energy, ma dik l-enerġija li tidħol fil-kliem f'daqqa waħda tiġi picture. Isu xi ħadd qed jgħidli ħajjiġri hekk u hekk. Imma qed nieħodha through you titkellem. Ikella, per eżempju, ja xi ħadd jgħidli għax għandi xi ħadd qiegħed l-isptar. Okay? Miklim tiegħek stess, miklim li qed tgħidli inti, ġifier di laqas inkun ħsibta u laqas inkun nafa jiena li kienet qiegħda l-isptar il-persuna, però miklim tiegħek stess mill-enerġija tiegħek jiena nieħu l-enerġi, ġifier tiġi vision mbagħad fejn kun naf dik il-persuna jekk hux ħirġa mill-isptar jew jew sieħa jew inkella ħatmut. Per eżempju, kelli każ ieħor li xi ħadd kellu accident vera kbir. Miġġiex darbit. U reġa' ġie lura, però rnexxielhom iġibuh lura. Dak il-ħin li kont naf li kellu l-accident, ġifieri kienet ġrat ftit qabel l-accident, però jien sirt naf ftit minuti wara, forsi 30 minutes kont naf wara. Dak il-ħin, per eżempju, li nantu kienet close tiegħi ħafna, kont inħobba ħafna u kienet tħobbni ħafna, kienet mara ta' 90 sena ta' 94 meta mietet. Saqsejta se jiġri minn din persuna. F'daqqa waħda din qiegħda fl-spirit world, ikkonnettjat miegħi dak il-ħin stess u qalt li tant għandu rasu jibsa, kif kelli rasi jibsa jiena li ħireġ mill-isptar. Issa dan f'koma xi 3 ġimgħat. U kulħadd kien qalbu maqtuwa għax kien l-accident kien gravi ħafna u labaħ ħafna mal-mewt. Imma konċerta li dan il-persuna ħirġa mill-isptar.
di persuna sentej wara għada maħna. Ġifiri tkun taf, hemm naqra modi wkoll differenti kif jiġbu. Mhix xi ħaġa li ħolqot nagħmilha l-ħin kollu, ġast għamilta għax il-persuna kienet għall-qalbi u l-familja tagħhom qiegħda għall-qalbi u għamilta biex inserraħ rasi u biex naf li nista' immur ngħid tali persuna biex inserħilha rasa għax taf x'nagħmel u x'nirċievi u stajt immur ngħidilha isma' tinkwitax għandu triq twila biex ifiq, għandu minn tal-inqas sentejn, imma mhux għalissa ħajħallina. Mhux il-ħin tiegħu. Mhux il-ħin tiegħu. Jirnexxielek tmur in-naħa l-oħra? L-oħra fl-spirit world, tajli fl-spirit world trid tkun ma tistax tmur. Il-ħajjin ma jistgħux imutu. Inti biex tagħmilha dil-biċċa tax-xogħol trid tiġi bejn l-spirit world u bejn il-ħajjin. Jiena biex imur hemm irrid inħalli ġismi hawn u l-unika ħaġa li hija il-mewt. Imma jiena ma nistax imur ħdejhom, no. Eżempju l-aħħar darba dejt nara li kienu jaqbdu l-Kodak ġieli jitfgħu ġo post. Ġo tip ta' armarju. U daw il-filmati kien jiġu jidru. Da kien hemm medium insomma apparentement. U qaltilhom jekk tridu taraw in-naħa l-oħra qabdu film u tfgħu ġo l-armarju sewwa. Tafgħu ġo l-armarju u ġew ir-ritratti. Tan-naħa l-oħra. U x-ritratti ħarġu min-naħa l-oħra, għax in-naħa l-oħra tipo. Isom kif naqbad ngħinek u ċuħ ġob żieda. Mbagħad eżempju rajt dokumentarju ieħor fejn kien hemm wieħed beda jispjega kif kien hemm xi mod li tista' tmur naħa l-oħra minn fuq xi ktieb. Tista' tmur fil-4D. Inti jekk taf tagħmel l-out of body experience, tista' tmur fil-4D ħatara ħatara kull ma jeżisti fil-4D, però fl-spirit world sa fejn naf jiena ma nistgħux immorru u huwa xi ħaġa li ispjegawilna l-spirit stess, jiġifieri hemmhekk aħna bil-ġisem ma nistgħux immorru għalhekk jgħidu l-spirit world. Ġifieri kieku kellna nitkellmu fuq dimensjonijiet. Mela ħana din fit-3D. Hemm il-4D. L-ispirti daw li ħanajdulhom hekk huma l-mejtin. Fej qegħdin, f'liema dimensjoni qegħdin, f'liema astral plane qegħdin. Issa ħanejlek ara l-spirit world meta saqsejna ma tawna l-ebda dettalji taf liema dimension qegħdin. Ġifieri inti jekk tmur fil-4D, fil-5D, 6 u tibqa' tiela, inti ħassib beings oħra li huma avvanzati aktar minna u affarijiet. Issa essaċ ma nistax ngħidlek f'liema dimensjoni qegħdin għax wan laqas tista' tispjega. Ġifieri kull meta saqsejna l-ispirit waqt sejans li jgħidulna li qegħdin tajjeb ħafna minn fejn qegħdin lilna kif jarawna dawl u skont kemm tkun pereżempju għaddejja tajjeb jew inkella għaddejja tajjeb tixal. Jekk tkun iddimjata, id-daw tiegħek iddimjat tkun għaddejja minn xi problemi u ma tkunx l-ispirtu tiegħek ma jkunx qed jixal daqshekk. Issaċ lilna mhux ħajarawna bħala body, ġifieri għax jgħidulek, ġifieri missieri qiegħed miegħi jarani kemm id-darba qalwili nidħol ninħasel. Le, m'għandux x'jaqsam, tipo jaraw differenti. Jekk ikollok tarhom jistgħu min jista' jarhom għax jafu jieħdu forma, ġifieri jistgħu jagħmluha. Daqskemm jistgħu jmexxu l-affarijiet, ġifieri in-nies li pereżempju iħossu tiżbit id-dar, jimxu l-affarijiet jew ma jsibuhomx u jsibuhom post ieħor, dik teżisti vera għax jistgħu jagħmluha. Ġifieri jiena mexxewni b'siġġu. Imma mhux kollha rwieħ.
Le, ovvjament, le, meta hemmhekk imbagħad ikun hemm il-ghost li jista' jagħmilha, jkun hemm l-entitajiet, imma aħna qed nitkellmu fuq dawk li mietu u they went into the light. bħal Jiena is. nixtieq insaqsik hija di. Li meta bniedem imut, ħammut jien, sewwa. U ruħi jgħidilha li trid l-ispirtu tiegħi whatever. Jiena mor ġo post. Issa dan il-post. Di all right. Everything happens now in the same place. Jiena nemmen. Jiena qiegħed ġo post transitorju ġifieri biex immur x'imkien ieħor jew biex narġa' nirrinkarna. Ġifieri għax il-mod kif qed nifhmek jiena. Allura inti ma temmenx bir-inkarnazzjoni u xek. Le, nemmen. of Temmen course. bir-inkarnazzjoni. Ija. Mela dak l-ispirtu li jitkellem, dak l-ispirtu li qiegħed in-naħa l-oħra. Dak għaliex qiegħed hemm, għaliex ma raġax irrinkarna. Dik il-mistoqsija li qed Okay, nipprova nifhem. Mela, inti id-deċiżjoni li terġa' tiġi Tirrinkarna. tirrinkarna hija dejjem fidejk. U waħda mill-affarijiet li xtaqt ngħid li aħna maħniex mal-min biha li aħna free spirits. Ma jibatekx Alla u ma jeħdokx minn Alla. Jiġifieri huwa kuntratt li tagħmel inti as a soul, ġifieri is-soul tiegħek tagħmel kuntratt. Issa, meta tħoss li għandek mission għal xiex terġa' tiġi, tista' terġa' tiġi. Hawnhekk u tista' tmur fuq pjaneti oħra. Ġifieri tista' tieħu Forom oħra. forom oħra. Fejn trid tista' tmur. Però li jgħajjatlek Alla u tiġi għax tipo għaxbatek Alla, dik miex il-kuntratt huwa fidejk. Ġifieri anki il-kuntratt li tagħmel mal ommok u missierek qabel, ġifieri ikunu mażlin minn qabel għand min ġejja. Ġi ma tażilhomx inti laqqas. Tażilhom inti minn hemm. Tażilhom inti minn hemm. Minn hemmhekk. Ġifieri hawnhekk tiġi u tiġi għand min ġiġa għamilt il-kuntratt, Kuntratt miegħu. tipo ta' kuntratt, mhix kuntratt li ħadd fuq biċċa karta u bajra u ħadd iffirmah, jgħidulu kuntratt ftehim. Imbagħad ukoll tiddeċiedi il-ġurnata meta tmut u tiddeċiedi kif ħatmut ukoll. X'inti ġiegħu jintesa kollox, m'għandekx idea ta' xejn. U l-fatt u li jintesa għax inti rġaj bdejt ħajja ġdida u ħaterġa' tibda kollox ġibt l-essenzjal miegħek, ġifieri jiena ġibt ċertu essenzjal miegħi, però mbagħad it is another experience, another lifetime. Allura trid tinsa dak kollu li kellek fil-passat. Kieku kienet ħadej xi ħaġa? Nsaqsija xi ħaġa oħra u nduru għal-mistoqsijiet għax għandna ħafna. Ejju, mhux ħażin. Dik saqsija. Xtaqt insaqsik. Allura jekk aħna nirrinkarnaw, sawa? L-iskop x'inhu li tirrinkarna? Mela, Nista' nżid xi ħaġa oħra magħha wkoll ħalli nagħmlu mistoqsija waħda. Jien li qed insebha diffiċli biex nifhimha hija di li inti tiddeċiedi meta ħatmut u meta ħad titwieled. Allura dik it-tarbija li titwieled u tmut mill-ewwel. U dik it-tarbija li ma titwilitx jista' jkun li dik Jew pereżempju immaġina jiena qiegħed in-naħa l-oħra u ddeċidejt li ħammut ta' 4 snin, 5 snin, 6 snin. I mean, what's the use, what's the purpose illi jiena ħanitwielet? Yes, Ma niġi xejn mill-ewwel. il-purpose għal kull individu huwa differenti. Ġifieri jiena ma nistax ngħidlek what's the purpose għal dik it-tarbija li ġiet u wara ftit sigħat mietet. Rispondejti li ta' Nifhimha daqsxejn mod ieħor differenti. Kif ġibbart l-affarijiet jiena, issa ma nafx. Ma ġast opinjoni tiegħi. Ma nduru naqa'. Mela għandna mistoqsija mant Marilyn Fenwick. Marlin Fenwick. L-ispirti li jagħmlu kuntatt magħna għax ikunu maqbudin hawn jew għax xorta jkunu jistgħu jagħmlu kuntatt magħna. Mela, hemm ġiex tipi, jew ikunu maqbudin u jirrealizzaw li għandhom bżonn lajnuna.
u jkunu jixtiequ jagħmlu kuntatt biex ħadd jgħinhom. Jew inkella ikun hemm min tant pereżempju tant jixtieq ikellem lil missieru jew il-ommu jew il-ħutu jew xi ħaġa hekk li imbagħad huma jaċċettaw li jiġu u jitkellmu magħna, però dawk li jkunu qegħdin into the light, ġifieri li ma baqgħux inwaħlin fl-istess dawra tagħhom, fl-istess hemm kelma liha. Issa jekk niftakar ngħidilek. Dawk li jkunu rashom qiebsa, ma ċċettawx il-mewt, li jibqgħu iduru fl-istess ħsibiet. Jew forsi m'għandunawx li mietu. Jista' jkun ukoll, ġifieri dawk huma l-aktar li jekk jindunaw tista' tgħinhom allura mbagħad ħajjagħmlu ħoss. Inkella jekk ħajjippruvaw pereżempju jagħmlu ħoss biex juru li għadhom hawn, dawk huma l-aktar li jkunu haunted houses, okay? Mhux ħassib il-missierek jew il-omok jew il-tal-familja li marru into the light u ħatkun haunted house bihom mhix il-każ. Ġifieri dawk huma il-ghost. Għax inti tittamel naqra diviżjoni bejn ghost li huma spiriti li huma waħlin inkella spiriti. Jekk ikun xi ħaġa oħra. Mbagħad hemm l-entitajiet. U meta tajt entitajiet x'qed tfisser bija tfisser. Xi ħaġa li ħadet il-ħajja iva, tajta ħajja pereżempju waħda mill-affarijiet li tallimt ħafna u kienet xi ħaġa li kienet as a vision kemm nikkreaw bil-fir, kemm nagħtu ħajja, ġifieri il-fir tiegħek il-biża timmanifesta, tagħti ħajja u tiġi entità literally li tgħix minn fuqek u tiġbidlek kollox minn ġo fik. Bħal sukkubus u inkubus. Jista' xi ħadd jibatlek entità, jiġifieri inkonxjament. Jibatlek entità, jiġifieri tlieta min-nies qegħdin jikkonfoffaw kontrik u ma mhux qed jagħmluha b'intenzjoni. U l-enerġija negattiva li qegħdin jipproduċu lejk timmanifesta ruħha bħala entità. Huma ma jafux, għax kieku jkunu jafu kemm huma powerful, jibatlek entità tiġri warajk. U bla ma jafu. Bla ma jafu. Ma tantx tista' tiġri għal fatt li jekk inti ma tafx biha, ġifieri di l-entità ma tafx biha, entità għandha bżonn tixrob minnek, ġifieri ħaddija il-power anke jekk ma tafx, ġifieri pereżempju jekk pereżempju xi ħadd ikun alkoholiku, okay? U l-entities iħobbu jeħlu ma' xi ħadd li hu li għandu l-vizzijiet. Issa min ipejjeb, min għandu vizzju ta' xi ħaġa. Ġifieri, issa jekk inħalqet entità li hu biex teħel miegħek naqra impossibbli ma mhix xi ħaġa li ssir in ġenerali għax inti la taf biha. Speċjalment jekk inti laqqas għandek idea tagħha. Ħafna nies m'għandhomx idea ta' entities, jiġifieri ħafna nies qas għandhom idea li ma jistgħux jinqalgħu pereżempju minn vizzju għax hemm entità imwaħla magħhom li mhix qed tħallihom. U jekk ikun xi ħaġa tipo interdimensjonali u kif ittejt int orrejt tiffidja minn fuq xi ħaġa minn fuqok. So, imma di timmanifesta b'mod differenti, patterns differenti, però jkunu regolari, eżin, jekk immanifestaw li jirib dan il-pattern, jaff jimmanifestaw il-kit bl-istess pattern. Jew differenti. Ma fimtekx, ma erġaj li xini. Immaġina inti, id-dar tiegħek għandek entità, il-kitarra, sawa? Entities differenti minn ghost, Differenti minn ghost u differenti minn li kif qed tispjega inti. Entities il-kitarra tajt. Immaġina inti. Eżempju. Eżempju da. Inti għandek entità
id-dar tiegħek iddoq il-kitarra sawa. Għax id-doq Le, fis-sens iddoq instrument. Fimt l-istrument huwa l-kitarra. Issa jiena id-dar tiegħi għandi entità iddoq il-pjanu. Fimta? Ġifri daw ikollhom purpose differenti. Mux għed nifmek id-doq il-pjanu ġifiri għax Le. Unpoġġiela motiħor. Mela, l-istess soġġett qed jimmanifesta differenti għal tnejn minn nies differenti. Jiġifieri nkunu jiena u Sajan flimkien, jiena nara mod u Sajan jara mod ieħor. X'taħseb fuq din il-teorija? Li inti hemm entità li jiena tnara mod u Sajan jista' jaraħħa qiegħed miegħi u jaraħħa mod ieħor. Ġiku kellna nagħtu deskrizzjoni ta' xrajt jien u xraw qed naraw xi ħaġa differenti. Jista' jkun li xi ħadd peress li intom it-tnejn intom differenti, tarawha minn perspettiva differenti. Inti dejjem ħad taraw minn perspettiva tiegħek. Jiena nista' nara l-istess oġġett jien naf qed nara dal-pjanu. Jiena lija huwa pjanu u perspettiva tiegħi huwa xi ħadd li ħajdoqqu xi ħadd ieħor il-perspettiva tiegħu li tista' taqbad u tarmih taf kif ġifieri. Issa l-mistoqsija li torbot magħha hija din. Jista' jkun illi din l-entità qed tuża lilek l-immaġinazzjoni tiegħek your own fear against you biex lilek timmanifestalek oġġett kif tara inti, kif tibża minnu inti, u ħantik dal-argument. ħatilab bik żgur, għax inkella jekun taf ħateħles minna. Ħantik dal-eżempju. Jien ħobb insemmi l-eżempju tal-kaxxa, għasna ħanajlek ta' Schrödinger sketta ma jena għamilta lija. Jena għandi kaxxa, ħantik kaxxa lilek u ħanajlek isma' tiftaħiex għax hawn monstru ġo fiha. Issa l-monstru tiegħek mhux il-monstru tiegħi, il-monstru tiegħi huwa ġurdin jien nibża mill-ġrieden, nitwerwer. Inti forsi trabbihom. Jiena kont se ngħidlek inħarrabu. Finta? Issa, il-monstru tiegħi mhux il-monstru tiegħek. Allura x'qed ngħidlek jiena, jekk xi ħadd lili u lil Sajan qed jipprova jittrikkjana għax it-teorija tiegħi ta' Sajan hija li it is a trickster. Yes. Juża lilna ħajuża il-modi differenti. Bil-Malti jitnejjek bejna. Issa nifmek Iva, ħajuża modi differenti. Għaxi entità l-wans li teħel miegħek, okej, missa laħħa kif ġipu laħħa u ma tridekx li tinqala mimħa għaxi hija parasiti qed tgħix fuqek. Ġifieri definitely. It's feeding on your own fear. It's feeding on your own. U ħateħel miegħek tipo jekk per eżempju inti tkun taf li jista' jeħel entità u taħdem fuqha, trid tara fejn ħatmur. Trid tara fejn ant min ħatmur. Timxi ġifieri, jew tissiġillaħħa x'imkien. Trid altru għax mhix faċli tipo mhix faċli li teħles minna, it is a parasite ħafna. Per eżempju, ftit ilu sirt naf li kien hemm psychiatrist u jaħdem mal-mediums da issa mitċi sena ilu. Batlek il-link tiegħu. Fejn ħafna minn nies li batu bl-skizofrenija għax għandhom parasita waħla magħhom. U rajta bajnejja jiena, ġifieri meta kont il-kors, meta kont il-college tal-mediumship, kien hemm persuna ma kienx ċeda mal-kors tal-mediumship, kien hemm kors ta' xamanizm qed isir fl-istess ġimgħa. U kiena waħda partikolari li jekk taraħħa tipo vera friendly tmur tkellem il-kulħadd kienet u titħallat ma' kulħadd. Imma filli qed tkellmek normali. Filli id-dur di skizzo ġifieri f'daqqa waħda tiklikja u issir persuna oħra ġifieri tibda tajt imma tipo jien kont għadni naqra fil-bidu allura ma kontx naf x'qed jiġri imma kont mal-mediums l-oħra li kienu ta' ikbar kellhom ħafna aktar esperjenza minni u
kienet, speċjalment għamilt bib ma' din il-medium ta' ċertu għeta għax inħobb immur għand nies ħafna akbar minni, inħobb nagħmel ħbibek għax nista' nieħu ħafna aktar wisdom minn għandhom. U għaliex li dik għandha parasite imwaħħal magħha, ġifieri għandha ghost imwaħħal magħha. U dak il-ħin li għart li stajt nara li din kienet fil-past life tagħha, stajt nara marra xieħa fi żmien iċ-Ċiniżi jew fi żmien xi imperu Ċiniż fl-antik fejn hi kienet ġiet traduta mill-king tagħha u qatilha. Ġifieri inqatlet din mara din l-ispirtu li hemm imwaħħal, issa waħlet ma' din mara u filli din mara filli qed tkellmek normali, filli qed tkellmek mhux normali, ġifieri tibda fi minnhom niżlet u kienet tkellem xi ħadd yes my king, u inti tajt din mhix normali minn moħħha, però Jessu tieħu over. tieħu over, ġifieri u hi maqqas naf jekk tafx ġifieri li din il-mossa għamlita għax ġon nies li tinżel arkuttek yes my king, mhux normali xejn. Però dan il-psychiatrist ħadem mal-mediums kien hemm fejn alaw il-ghost jew inkella l-entità li qegħdin imwaħħlin u l-pazjenti bdew ifiqu. Ovvjament. Mbagħad fejn marret dik il-ghost, ġifieri jekk ħlista minnha, x'għamilt biha? Ma nistax ngħidlek għax jiena qatt m'għamilt ta' dil-biċċa tax-xogħol, ġifieri jiena ġast sirt naf b'di s-sistema li jgħidula spirit release therapy. U dan anki kodban ikun kiteb. Ovvjament kien hemm min għajru bħal kollox u kien hemm min segwa interessa ruħu, ġifieri psychiatrist oħra interessaw ruħhom u bdew jitalmu il-sistema tiegħu. Jidilli li rajt klip ukoll min kien fuq YouTube, rajtu żgur mhux jidilli, però ma niftakarx il-minarija Terence Palmier minarija minix ċerta għax tħalt ftit fuqha tipo it's another taf kif xi ħaġa ġdida mit sena ilu u naħseb anki website hemm ta' jekk xi ħadd tifittex spirit release therapy. Għanna mistoqsija, xtaqt insaqsik x'taħseb fuq xamanizm. Tkellimna fuqhom. Xamanizm tkellimna fuq u Podcast l-oħra. il-podcast l-oħra xamanizm huwa vast ukoll, pereżempju hemm ħafna differenti, hemm African shamanism, Native American shamanism, Mongolian shamanism. Jiena la tħalt qatt f'African, la tħalt Mongolian, hemm L-Afrikan jaqavudu. mhux bil-fors. Nice shamanism tipo African, tipo, però qatt ma tħalt fuq għax mhux it-tip tiegħi. Kif spiegajt l-aħħar darba jiena ħajti bdiet bix-xamanizm, ġifieri wasalt sa fejn wasalt għax bdejt ix-xamanizm. By time titgħallem li daw ir-rix u l-affarijiet li tuża u l-affarijiet kollha qegħdin hemm for show. Shamanism, it's a way of life. Ġifieri kif tgħix ħajtek ma' natura, spiriti, pereżempju, jinnaf, per eżempju, fil-ħodu, l-ewwel ħaġa li nagħmel nixgħal l-inċens, noħorġu barra, that is my great gratitude for my life, gratitude for the universe, gratitude for this earth, qabel norqod nixgħal inċens, naddi d-dar biex innaddafa, id-dewk affarijiet li kienu jagħmlu ta' qabilhom li llum il-ġurnata m'għadhomx. Issir anke mill-Knisja. Mill-Knisja l-inċens li smudging u x'ismu cleansing. Jiena nagħmilha kuljum. Ġifieri ix-xamanizm tista' għandek bżonn min jgħallimulek għax tista' pereżempju titgħallem kif tibda tara il-visions, jekk jiġu l-visions, tista' ssib minnu l-spirit guides tiegħek, jiena mit-true shamanizm sibthom dawn l-affarijiet. Imbagħad jiftaħ għalfejn trid twassal.
Però ovvjament tkun dejjem attent ma' min ħatamel, kif ħatamel, mhux affarijiet li taqbad u tiskoprihom minn fuq l-internet tista' taqra imma meta tiġi biex tipprattikhom mhux. Ma nagħtix pariri li n-nies jiċċajtaw l l-spirits għax ma tax ma tiċċajta, speċjalment jekk tkun deboli u miftuħa l-kollox. U xamanizm l-istess, għax il-xamanizm jista' jintuża ħażin ukoll. Ġifieri taħseb illi daw li jmorru jagħmlu ghost hunts u jippruvaw jitkellmu ma' entitajiet u ma' spiriti u ma' ghosts. X'taħseb fuqha? Għalfejn ħafna mill-affarijiet rajt fuq il-ghost hunts ghost hunt. Kif jaraw xi ħaġa tiċċaqlaq jibdew jgħidu jitilqu l-barra jwers u l-kaċċa. Xill-istrat murtaħ. l-kaċċa rajta spuru bżajt Mux għax ħarrifajatu storbju, ma narax jiena waqt ghost hunt. Tipo, mish, jekk inti laqqas taf ma xiex qed tiddilja, xi tmur tagħmel. Tipo. Kultant, aħjar ma tfittix. Le, jekk ma tafx ibqa' lura għax aktar safe tibqa' lura milli timxi fejn laqas fejn ma tafx jekk hux ħatweġġa. Tipo ma ta' jekk issa ovvjament issib minnu tipo għala bibu jidħol għal kollox brasu bħal bil-qrum taf kif, imma mbagħad konsegwenzi titbatihom, tittoqgħod naqra attent għax titlob lajnuna wara definitely u l-konsegwenzi ħadbatihom. Għanna mistoqsija. Kulħadd taħseb kif jistaqsijela. Jirna xilek taqtaħħom il-numru ta' supervise. Le ħadni maqtajtom. xadni maqtajtom xo. La, umoristika. Mela. Għanna mistoqsija. Għandorjen. Aha. Kif sabet il-linja tagħha? Provata automatic writing. Writing. Provat automatic writing. Pendulum. Channeling, dowsing, hypnotherapy, meditation u seances. Mela, ħanibdew mill-meditation li huwa l-bażi ta' kollox. Issa, il-meditation daw l-affarijiet huwa l-bażi ta' kollox. Ġifieri wieħed li jekk irid kemm jibda x-xamanizm jew inkella ħaj jipprova jsib il-way tiegħu jekk ħadd mu ħaj jimmedita mu ħadd tasal imkien. Ġifieri meditation hija l-bażi l-aktar safe u l-aktar li ħadd imxi biha f'kollox. Tibda biftit fuq YouTube hemm ħafna tipo ta' guided meditation, tibda jiena l-aktar li nissuġġerixxi speċjalment l-ewwel ħaġa filgħodu gratitude meditation. Imqar 10 minutes qabel tqum minn ġos-sodda jew ikella mur għamel kafe u jew te. U eja lura u għamel il-gratitude meditation. Issa jekk għandek gallerija, jew inkella veranda, jew ġnien, jew xi ħaġa, oħroġ għamilha hemmhekk. L-ideali fix-xitwa, okay, tipo ibqa' cozy x'imkien u għamilha hemmhekk. Però dik hija l-bażi ta' kollox. Issa drowsing huwa bil-pendulum. Nużaħ il-pendulum iva, imma ma nużax għall-spirits, ġifiri għatmu zajtu għall-spirit. Mela, jiena bdejt, l-għenet bdejt għax intqajt ma' medium oħra li illum il-ġurnata ili nafa xi 15 sena jek mhux aktar. U konna qegħdin nagħmlu crystal workshop flimkien u għajtit li ġifiri jiena ma kelli idea ta' dil-mara u għajt li jiena għajt li ġiet ideja għajt li Ingliża okay? Għajt li għandek ġiex wolves miegħek, għattila huma spirit guides tiegħi tal-naf bihom. Għajt li and you have Native American spirit guides, għattila naf bihom ukoll. But għajt li you should come to my house, għajt li għandi kamera tistudda mifuqa bin-Native Americans. U jien ma fdajtix tu bima sal-ewwel. U għattila xi darba niġina. Ibat reġajna rajna xurxin il-Crystal Workshop u stidnitni. U għattu hija ħammurx nista' nitlef. Illum il-ġurnata hija il-second mother tiegħi,
i medium u kelli lajnuna kollha minn għandha. Ġifieri jiena konna nintaqgħu ħafna drabi fil-ġimgħa li il-ħin kollu nitkellmu fuq medium x'sieb qed ngħidilha x'qed niċċenilha u tgħidli qed nara jew inkella tiggajdjani hi. Dak kien il-basic. Imbagħad ħatibda tikber. Il-mediumship by time tinbidel ukoll, ġifieri fejn qabel kont nara nirċevi fit-third eye. By time dit tinbidel, ġifieri inti tibda minn qabel basic, jiena ġrali għalmenu naf min beda jaf imur tipo tpoġġi bil-qeda din tmur in trance, ġifieri u jekk issaqsija fejn kont tgħidlek bil-qeda fuq bank u l-spirit titkellem through her, ġifieri isek jisni jiena, bħalissa jiena mill-għalija qiegħda bil-qeda fuq istiġġu imma qed jitkellem spiritu through me. Ġifieri u tinbidel illum il-ġurnata għax fil-bidu kont nibża nagħmilha din il-ħaġa. Illum il-ġurnata qed tajt permess lili nnifsi li jistgħu jitkellmu through me. Però by time ma għamiltix biex inkun superhero malajr. X'hekk tagħmilha? Issa iva, issa għandi rajt li għandi biżejjed żmien issa biżejjed esperjenza li dan tajt il-permess u il-permess però jidħol il-midnight jiena. Ħaġa oħra li għamilt li waqt reading biss issir di ħaġa. Barra mir-reading jiena irrid ngħix il-ħajja normali u jekk spiritu jiġi naqra minn qabel, pereżempju inkun sejra anċaħat u ħabiba tiegħu ħanamlu reading inħabba l-mami tagħha pereżempju. U din kienet ġiġa ovvjament ikunu jafu minn qabel u jkunu eċċitati biex jitkellmu. L-ispirtu ngħidluhu paċenzja istenna sakemm nasal. Għax għandi bżonn nikkonċentra, irrid insuq sakemm nasal hemm. Taf kif ġifieri istennew. Imbagħad niftaħ okej, u mbagħad nagħlaq tiqafhem l-istorja. Il-mejtin ma jkellmux b'mod bi kliem ma naħseb. Jekk jiena ħaħallihom jiċċeneraw through me, iva, ħatisma' lili. Ma lilek. Ħatisma' lili, mhux se tisma' lili. Le, lilek ikellmuk bi kliem jew le? Le, mhux bil-kliem, no. Telepatija. Jiena ħankun qed nisma' lilek, issa dax jiġri lili u kulħadd jaħdem differenti. Mela, ħankun bil-qiegħda fejn ġismi nindunaw li dieħel għax ġismi jieħu pożizzjoni ta' kif kien iħobb joqgħod il-persuna. Jew inkella jekk pereżempju kienet kellha stroke fuq il-left. Okay? Ħanibda mixi nidħol bil-motiva, nibda nieħu il-ġismi waħdu mhux jien nagħmilha, ġismi waħdu ħajjieħu il-pożizzjoni tal-stroke fuq il-left. Jew inkella ħal imawweġ fuq ir-right, jew iħobb joqgħod idejh fuq żaqqu. Jiġifieri dik il-persuna ġiġa qed tinduna li qed tara fija qed tara il-pożizzjonijiet ta' pereżempju ta' mistiera. Imbagħad il-wiċċ jinbidel, jiġifieri ħatarah jinbidel tiegħi, ħatarah jinbidel mhux totali li ħajġiew, imma ħatarah jinbidel ftit differenti li jiena ma nistax nispjega għax jiena qatt ma rajt lili nnifsi u ma nirrikordjahomx dawn l-affarijiet, jiġifieri ma nirrikordjahomx. Ma x'inhija It is for my safety ma nirrikordjahomx. Għamilniha darba u kienet il-ħabib titila never again għax for my safety aħjarli. Ħaġa li ngħidilhom oqgħodu attenti x'qed ngħidilkom għax kif noħroġ minna tistaqsunix għax mhux ħaniftakar. Mhux taf xejn. Mhux se niftakar. Biex inti fejn tkun dak il-ħin, inti tkun isek paused. Issa jiena ħankun mela ħankun in between literally qed nisma' lilek pereżempju titkellem minn ġew id-dnejja. Imma qed il-persuna l-oħra qed jgħidli u qed jurini x'għandi ngħid.
Imbagħad irid insib il-kliem biex ġifieri irrid jiena ngħidulek through him x'itnaj u nkun fin-nofs ġifieri jekk inti tistaqsi xi ħaġa u jiena ġieli nkun qiegħda hemm. Ventriloquist. Sorry? Ventriloquist jisu. Qed ngħid sew Ma nafx. bħal puppet. Le, mhux papit, inkun literally fin-nofs, ġifieri qed qiegħda ġismi qiegħed miegħek, però jiena personali m'iniex qiegħda ġo ġismi imma qiegħda x'imkien ieħor ma' dil-persuna, ġifieri u anki ġieli nsaqsi għall-mistoqsijiet jiena għax nibda ngħidlu per eżempju imma għajli xi ħaġa li din ħata minni li jiena ovvjament ma nafix dil-persuna ma nkunx nafa li jiena ma naf xejn fuqek imma trid tittini x'ngħidilha li inti vera inti. Tikkonvinċiha li tajli xi ħaġa li hija. Li tini informazzjoni li jiena ma nafix ħalli lilek nista' ngħidilek u mbagħad inti tgħidli vera mistieri hekk kien. Jew ommi hekk kienet. Ġifieri xorta jiena nkun qed nikkomunika magħhom, ġifieri imma mhux tru ġismi. Jisni barra minn ġismi. Aħan saqsik xi ħaġa oħra. Qatt tiċċeniljajt entità aljena extraterrestri. Issa extraterrestrial mela ħanidlek jien ma kontx nimmel tipo kont nimmel li l-aljeni imma ma kontx nimmel qatt ma kelli esperjenza li iċċeniljajt l-aljeni. Jiena sa ftit ilu kont nista' ngħidlek li l-unika ħaġa li nista' niċċenilja hija spirit, okay? Però through BQH li hu Beyond Quantum Healing. Through BQH fejn tkun fuq couch u tkun mhux hypnotized kollok ġifieri tkun qed tisma' il-practitioner tkellmek u tkun tistaqsik il-mistoqsijiet u tkun tista' tgħidilha x'qed tara. True BQH li issa sirt nemmen qegħdin niċċeniljaw blue being. U nagħmluha l-ewwel nett sirt naf ħafna affarijiet li qas kont nafhom laqas through mediumship ma kont nafhom. Ġifieri sirt naf ċertu affarijiet through BQH issa. Jekk xi ħadd forsi jinteressah ħafna waħda msemmija ħafna li hi Dolores Cannon li hija l-founder tal-BQH. Kienet tgħixha Malta dik. Dolores Cannon le mhux Dolores Cannon Amerikana. Ma kienet tgħixha Malta. Ġili, ma nafx li xetam m'għandix idea. Tgħixha Malta. Dolores Cannon. Mejta llum il-ġurnata. Mejta. Għandha ħafna kodba, għandha kitbet il-kodba. Jiena bħalissa qed nifollowja xi ħadd bdejt issa reċenti ġifieri. Dere Lanka. Dana jiċċenilja entità jisimha Bashar. All right, okay. U jitkellem through him. Through him, okay. Jiena ħankun onest miegħek, jiena xettiku ħafna fuq għad il-biċċa xogħol. Jiena fejn jidħol il-teorija ta' aliens, jiena nemmen illi ovvjament hemm. Kont jiena. Sewwa nemmen illi hemm ħajjiet ġol univers, il-fema tiegħi hija li dawna mhumiex jew għal-qas li naraw aħna huma interdimensional beings. Jiena dik tan nuts and bolts ma tantx doqli, jiena naraħħa li dawna hija naqra diffiċli to travel in space and time, ġifieri through distances. Jien nemmen li daw they cross realms, they cross dimensions. Issa, u da Bashar, insomma, il-messaġġ tiegħu huwa pożittiv ħafna, huwa sabiħ ħafna. Niffollowjah għadni qed naġnu bħalissa ġifieri għadni qed nipprova. Però xettiku ħafna għal dak li qed jgħid illi huwa jiċċenilja an alien being. Issir ta' Messaġġ sabiħ. Ma nafx hekk qatt smajtu, jiena smajtu ġifieri. When things are too good to be true, they probably aren't. Ukoll. Jena, dik nimxi. No, li għaw minn jiċċenilja il-aliens tista' Ma kifu kienet Trojan horse.
X'inhi? Kienet bħal Trojan horse. Trojan horse. X'jiġifieri? Qed jużak bħal speċi. Ħanejlek kun taf ta' għax ħanejlek, din kienet naqra dibattutu bejni u bej ħabibti ximdejna ximdejt niċċenilja il-di il-blubbing. L-għunet tajta informazzjoni truħer li iqat ma semata qabel, allura panikjat. U għattila ma jistax ikun għax fej ħaditni ġifiri fejn waqt il-BQH, waqt li jina kont fuq il-couch. L-għunet sirt naf mela. Għax qasri ma kont naf, imma mat konfermat li ħabibti li il-BQH practitioner. Mela, xin di tistaqsini xettara, bdejt najdela li nara blue being, għandhom rasom tawalija, libsin ċertu il-bis, abjad, jisom bi Chinese color, issa jina ma għat ma rajt xejn fuq l-aliens, għat ma segwejt il-ħat fuq l-aliens, ma kienx interessani u waħda mill-affarijiet li ma nsegwi l-ħat, għax marit il-ħat li affettwani, irrid nkun nafhom jiena l-affarijiet l-ewwel, imbagħad ħammur infittxhom, jew ħammur insaqsi jekk hux vera, però marrit li l-ebda Elena Danan taffettwani, ebda Alex Collier li huma daw huma ġiex minn nies li għandhom fama internazzjonali kbira għax jiġu u joħorġu mill-ispazju ġifieri għandhom il-kuntatti li jitilgħu fi spaceships u qegħdin mal-Galactic Federation. Li għasmont naf xej biħa, imma di l-ħabibti li inserta taf ħafna fuq daw l-affarijiet u segwijom. Imbat waqt il-BQH kienet it-tejd li xettara u għetnejdila u di tistaqsini kam għandek swaba, bdejt nejdila 3. U kull BQH tistaqsini kam għandek swaba, u bdejt nejdila imma 3. U wara l-BQH li zgur 3 imma għaxġak 5 jkollhom normalment. Għattila jiena 3 qed nara, għattila sa ma nafx tipo jiena konċerta li 3 u sallum il-ġurnata nibqa' ngħid li kull darba li saqsini 3. Batit li picture u għalt li jekkux dawn u għattila id-diki u kienu Andromedans. Sajja kont naf xej fuq l-Andromedans, la naf fuq il-Reptilians, la naf fuq il-Alpha Dragos, ma naf xejn. Imma Inti qed tgħidilna li dawn inti daw jeżistu. Jeżistu. Rajthom fil-BQH. U imbagħad tibda tiddubita anke mill-BQH għax li ngħidilha jew il-BQH allura tipo ma jaħdimx jew inkella li definitely jaħdem għax huwa tattika vera elaborata li jekk xi ħadd irid ikun jaf aktar jista' jfittex il-founder tiegħu li Dolores Cannon, illum il-ġurnata hemm it-tifla Julia Cannon li għadda d-dejja bih. U jistgħu jaqraw ħafna kodba li il-dettalji ta' fuq il-kodba kollha ġabituhom nies li għamlu il-BQHs, mux inventati, ġifir xejn ma inventati. Huwa metodu ieħor kif tista' tiskopri aktar affarijiet. Jista' jkun qed joħloqhom il-moħħ daw l-affarijiet. Jiena għall-bidu hekk kont qed naħseb, għall-bidu jien kont qed naħseb li qed joħloqhom moħħi. Imma meta imbagħad ittik ċertu informazzjoni l-ewwel nett sirt naf li aħna għal multidimensional beings, jiġifieri jiena qed ngħixaw u nista' ngħix ġo pjaneta oħra li jiena kont l-Andromedan li qed niċċenilja, ġifieri qed niċċenilja Andromedan li hija jiena stess. U ma kontx naf biha din qabel, ġifieri x'in sirt naf biha, bqajt iċċassata u tibqa' taħseb kemm ma nafu xejn. Jiġifieri dawn l-affarijiet din l-informazzjoni kollha ġejja imma ma nafu xejn, imma mbagħad tibda tfittex fuq l-Andromedans, sibt li eżatti kif jilbsu, sibt l-istess il-bis li rajtu jiena, issa dan ma kontx iċċekkjajthom qabel jien dawn l-affarijiet. Ġifieri mort niċċekkjahom wara u l-affarijiet li tatni, id-dettalji li tatna
insibhom immur infittxhom u jew titfaħħom Elena Danan, jew titfaħħom Lara Star wara. Daw ġifieri tlabt biex jekk din l-informazzjoni hija vera ikolli il-konferma. Kombinazzjoni insegwi waħda Lara Star li tagħmel out of body experience u tgħidlek x'ħafna xemm fil-4D u l-informazzjoni hi ġġiba għax jitmur fil-4D u kollox qabel. Ġifieri laqrajt u ma stajtx niġi affettwata. Ma kontx affettwata bl-informazzjoni u Definitely. forsi l-immaġinazzjoni tiegħek ħadmet fuq li tiġa konta. Taf xibda taħseb l-ewwel taf x'dejt naħseb li l-informazzjoni ġejja minn daw mill-films tal-fantaxxenza. Jiena għandi teorija fuq dawn l-affarijiet ukoll. Jien naħseb li l-bniedem aħna kollha niġu minn xulxin wara kollox biex hekk. Eżatt, l-istess gas. Naħseb li aħna programmati. Jien ġili smajt każijiet fejn xi ħadd ma jkunx jaf jitkellem biċ-Ċiniż, kellu accident bil-karozza, qam filgħodu qabad jitkellem biċ-Ċiniż. Minn fejn tallima din il-lingwa kienet programmata ġo fik u ma tafx inti. Jista' jkun li dawn Jiena naħseb ma nafux ġo fina moħbin imma qegħdin hemm għax hemm xi ħaġa programm. il-ħajja l-affarijiet tant huma vesti li laqas għandna friction ta' xem li nistgħu nkunu affarijiet ġubijiet kbar, pereżempju Family Constellation, jien għamilt ħafna Family Constellation. Tibqa' mbelħaq bl-ġubijiet meta jiena qiegħda f'ġo Family Constellation u li jażluni bħala pereżempju qegħdin naħdmu fuq Family Constellation ta' persuna. I ħatażel in-nies li qegħdin hemm biex jgħinu u tuk ir-rwol. Meta inti tidħol ġo rwol, jiġifieri inti tagħmel pass il-qudiem u dak il-ħin tħaġġu l-enerġija ta' dak il-wol. Kollox maħdum. Inti literally issir dik il-persuna li laqqas qatt ma rajt bajnejha, laqqas ta' bajnejk, laqqas tafa, laqqas tafa minn Adam jew xi, u literally issir dik il-persuna li imbagħad biex terġa' tiġi li inti nnifsek. Irid ikun hemm close down, irid ikun hemm eluq li tagħmel pass lura u toħroġ minn dik l-enerġija biex terġa' issir inti u tiġi tiċċekkjak il-practitioners għadek xi waħla hemm ġew. Jiġifieri tant huma kbar dawn l-affarijiet u ħadd mallimhomna l-ġubijiet huma kbar huma u hemm ħafna fejn tista' taħdem u ma nafux bihom. Imma meta taħdem mill-qalb u tkun lesta li l-informazzjoni li tirċievi ħat applika għal ħajtek għall aħjar tiegħek, hemmhekk meta jibda jsir il-healing u tinbidel u inti tibda tespandi fl-ispirtu. Hemmhekk. Ġifieri mhux ħażin li tfittex, jiena nfittex ħafna affarijiet ta' ġubijiet li ħadd jekk tmur tgħidhom mhux ħammur ngħidhom iċċeku l-poplu, nista' nitkellem ma' sħabi li kollha ġew il-Family Constellation, nista' nitkellem ma' sħabi li jagħmlu l-BQH, ma mhux ħammur nitkellem di ma' patri jew ġol knisja, nies li jmorru jgħidu l-użarju taf kif. Jiġifieri tkun taf ma' min fejn tfittex ma' min għandek tkun u ma' min għandek titkellem. Għax il-bqija bżiq fil-vojt, enerġija fil-vojt u dak li jkun jekk mhux ħajgħidlek isma' inti m'intix normali, ħajibqa' ċassat lejk u tinduna li qed jgħidha ġo fih. Taħseb li kieku nqumu għada fil-għodu nkunu nafu kollox, nkunu nafu l-verità, kif ikun għada, kif fid-dinja. Ħanejlek. Kif joħdu importanti li din għal-muwinna din il-blue beings u għal-muwinna l-spirits li l-informazzjoni li tirċievi tiħodha bil-mod il-mod. Il-moħħ tagħna f'din it-3D mhuwiex kapaċi jiġbor informazzjoni kollha f'daqqa u kif tiġi f'salt. Ħajjek ħad tiġi f'salt l-informazzjoni u din għaltinna il-blue being li għandha isem, ġifieri tatna m'għandix isem, għaltinna għajtuli b'isem. Kemm hu importanti li l-informazzjoni tibda bil-basic u tirċevija ftit. Illa il-ġisem ma jista' pereżempju ħaditni
f'dimension, okay? Fej laqas nista' nispjega bil-kliem. Jiena nafx ħassejt, jiena qatt ma ħadd drugs jew ma kontx taħt l-ebda effett ta' alkohol jew drugs, kemm id-darba qatta li importanti jekk tittamel xi ħaġa tagħmilha u toqgħod attent li ma tmiss ma' substances, okay? Issa fej ħaditni il-dimension li mort fija. Ma nistax nispjega, ġejt ħriġt minna u l-practitioner għattila it is beyond words. Nihdu 4 mistoqsijiet għax 20 minuta baqalna bro. Mela, jekk nikkomunika ma' medium mill-Amerika, tista' taqta' fuqi jew fuqek? Tista' tagħmel tista' jekk inhi medium ta' l-affarijiet tagħha, iva tista' tagħmilha kif remotely tista' iva. How can you be sure you're seeing and talking to the right spirit if you cannot see her face? Can't a spirit be deceitful? Mela, tkellimni fuq. L-importanti li meta xi ħaġa li meta tagħmel xi ħaġa biex tkun ċerta li mhux se jitlu entitajiet li ħajamlu ħsara li tagħmel kollox mill-qalb bimħabba u bekk jiena nissuġġerixxi ħafna li tibda meditation u gratitude u hekk. Għax trid tkun ta' ċertu punt fejn li ħatamlu mill-qalb u d-dawl tiegħek irid jixal. Għax jekk jixal id-dawl entitajiet li ma jixalux jibżaw minnu. So they are not attracted to light. So bekk jiena ċerta li importanti li id-dawl l-ispirtu tiegħi qed jixal. U ma nagħmilix ċertu ego, l-ewwel ma titkisser l-ego. L-ego li tipo ma tistax tikbir li rasi, ka tikbir li rasi jiena li għax jiena nafna minn il-mediumship, jiena naf niċċenilja, jiena niċċenilja mal-aliens. Jien laqas ngħidhom dawn l-affarijiet tipo il-close friends tiegħi tal-familja laqas jafuha, u ma mhux noqgħod hemm barra ngħid. Taf kif l-ego trid tkissru. U ma tkissrux millum għal-għada. Kissirtu wara ħafna żmien qatt ma kelli xi ego kbir, però kissirtu għax dimt spiritually on myself, mhux għax nagħmel il-mediumship, għax ħdimt spiritually. Għandna mistoqsija oħra, tista' tini spjegazzjoni x'inhi li jien persuna mhux x'inhi? Personali mhux spiss. Imma sikwit il-ħolm li noħlom jiġri, ġieli wkoll irbaħt il-lottu meta ħlomt nara numri telejn. Fi kastriġi għandu għassu. Anki jena ketnejt. Xina għatmaħlom. Għaw min għandu dak il-gift, unfortunately, ma jisibu xajnuna, għax mannix, tipo, mannix min jista jgħinom, biex jgħinom jikbru fieħ, pero nafx nejn oħra jena, li joħolmu, tipo, jġru, jemnu fihom innifisom huma, għax ikun jekka joħolmu xaħġa kera, jibżaw li sir, pero mawx min jgħinhom dawn in-nies. Naħseb li jridu jfittxu pereżempju naqra spjegazzjonijiet jew inkella forsi jaraw kif ħajmorru, però hija waħda fil-Bibja, jiena ma nafx Bibja, però naf l-istorja ta' Joseph li kien mibjuħ minn ħutu għax missieri kien jirrakkontaħili kuljum biex norqod l-istorja, kien joħlom. U kien il-kbir taħdejn il-king, ġifiri l-affarijiet tiegħu kien joħlomhom. Kien joħlom, u kien il-xajdulu tal-king. Għanna mistoqsija oħra, jekk kif taraf medium jekk hux fake jew le? Well, naħseb l-intuition titħaddem dak il-dana, tipo kif tħossok? Kif tħossok maħħa jek tħossok komda? Femem kun hemm il-non fake tax la ma jitalbuk xi €100. Ma l-ewwel tgħiddaw fake.
Mit-jura. Ifem li tolbok €100 ifem barra minn Malta jiċċarġaw, per eżempju, jiċċarġaw, ġifir ma nipretendix li medium li tuża l-enerġija tagħha. Ma le mux tkun poġġejt bil-qiegħda u tgħidlek min hija mal-ewwel. Le, tipo, jew forsi tkun minna u hekk l-ewwel ma taħseb li da ħajħallasni. Naqra stramba, però jew tkun persuna minna, jiena naħseb jekk ix fake trid tara kif tħossok mal-persuna, ġifieri jekk jiena poġġejt mhux qed inħossni komda, dak ġiġa l-energies mhux jiklikjaw. Jista' tkun mhix onesta, però l-energies tiegħi mhux qed jiklikjaw magħha dik kif tiftakar qatt iddejjaqni. U trid żgur tipprova session magħha u mbagħad toħroġ minn hemm tajt ħammur u next time nerġa' mmur għax dik qalt li kollox bis-sens. Meta toħroġ minn hemm u tajt jiena taf kif ma di ma qatat xejn, jew milli qalt li flus biss tajta għax ma ħadd xejn lura. Hemmhekk ma terġax tmur, imma kanen ħatiblaħħom hu sakemm tiskopri. Kollox. Jien blajt kanen tipo. U tallimtu. Petri Kattar saqsina għad kien hemm xi spiritu li spjega għal ftit x'għamilna ħal-oħra saqsejni. Tipo. Jekk tista' xi saqsija, jekk aħna nkunux għamilna l-kuntratt u ġejna hawn u nsejna kollox. Huwa ħażin li nagħmlu past life u jekk ħażin u tajjeb għajxix. Le, jina past life għamiltom, ġifiri, għapart il-kont namel visions, why, jekk inti taħseb li għandek bżon tkun taf għal xiex miġbut, lej ċertu kultura, ħafna nis miġbudin lej l-Eġizzjani, il-piramid u hekk. Għala m'għandekx tkun taf, jekk inti taħseb li ħadd tiġbor l-informazzjoni, iva mela, għamilha. Jekk tixtieq hemm il-past life regressions, jekk taf għandek bżonn tiħilja xi affarijiet li ġraw minn dik il-past life u għadek iġġorra u laqas taf, ma naħsibx li hemm xi ħaġa ħażina. Jiena personali, yes, għamilthom imma għax naf immur ġol past life tiegħi jiena, imma jekk xaħat ma jafx u jixtieq imur jagħmel past life regression, ma narax li hemm xi ħaġa ħażina li ġib informazzjoni li tista' tgħinek issa. Fimdek, għandna mistoqsija oħra naħseb li għandha x'taqsam ma ta' qabel din. Ħaġa oħra li ma semmejtx jekk ikollok din il-qawwa power gift. Għajxi xem bżon tmur kors jew università? Mhix ma kienx università huwa college. Mort għax kelli bżonn nikkonferma li jiena minn tipo l-ewwel nett il-college jgħinek tkun naqra aktar konfidenti. Malta ma ssirx imma l-Ingilterra il-mediums għandhom iċ-churches tagħhom, ġifieri kull nhar terba' jkun 4 mediums, jiġu n-nies, jinġabru n-nies u joħorġu ikunu bil-qeda fuq siġġu ġifieri hemm iċ-churches. U jibdew jgħidu G-Spirit, qiegħed jgħidlek, għal xi ħadd li jgħid fuq dik in-naħa naħseb kulħadd rahom fuq it-televisions. Aħna hawnhekk m'għandniex din, jiġifieri. Kultant ma nemmenhomx. Platform jgħidula, jiena kelli noħroġ nagħmilha din ħaġa. Qudiem tipo ma kienx sforzata, imma it-tutor tiegħi peress li qatt ma ssira Malta ħeġġitni noħroġ, kelli biża ovvjament kbira qed nara xi 200 ruħ qudiemi u rrid bl-istress li kelli tipo mhux l-ispirits ma tikkuntattjax, imbagħad irqad għandi bżonn nagħmilha għax qiegħda hawnhekk u għandi bżonn inkun naqra konfidenti. Din tagħmilha fil-bidu mhux ħammur nagħmilha llum. Illum nixtieq nerġa' mmur il-college għala għax qed nintaqa' ma' medium soħra, qed nagħmel affarijiet pereżempju li hawn Malta ma nagħmluhomx, qed tifhem. Għalhekk inti. Pal meta konna żgħar imorru l-iskola dak it-tieni ċinta Grand Theft Auto. Jistek pal meta taf fil-bidu taf ħadibda ddoq il-pjanu, ħax qed tisem il-pjanu xi ħdejja hawnhekk. U qed mur
U apparti il-lessons li hemm xi ħadd qed jgħinek, ġifieri inti għandek l-imħabba li titalmu u tajjeb minnek li titalmu, ġifieri kull ma jgħidulek tixorbu. Imma mbagħad jekk ikun hemm jinnaf ġej xi ħadd u jidda wieħed kbir tal-pjanu u ħajjgħinek tieħu jgħinek naqra oħra, ma tmurx tipo hija opportunità li jekk ħatejnek biex tikber tmura. Dejjem tiskopri u titgħallem. Ovvja, anki issa wara dażbin kollu nixtieq nerġa' mmur il-college tipo m'għandix iżomni għadni ma morċ ma kienx hemm courses li interessawni, pereżempju jiena waħda mill-affarijiet li kieku ngħix barra kont ngħid li l-mediumship tiegħi noħodha. Pereżempju meta kont hemm kien hemm wieħed mit-tutor wieħed imsemmi ħafna Tony nsejx kuljum. Dan jibatu għalih l-FBI l-Amerika u jmorru jisolvu każijiet ta' 20 sen ilu li ħadd ma sabu, il-body għadhom ma sabux u għadhom unresolved. U għandu l-kotba u jibatu għalih l-FBI. Li kont ngħid li kieku qiegħda barra minn Malta, hemmhekk kont dik it-triq kont nieħu. Interessanti. Remote viewing jena interessani wkoll, ġifieri. Remote viewing għastja biex jiskopru l-nis fejed il-mejtin. Hija inkredibbli wkoll li. Ifhem dan literally tipo Issa remote viewing qed jagħmel. Essaċ as remote, essaċ qed jidħol jekk l-ispirtu tiġi tgħinu, ġifieri l-ispirtu tittorjieħ fejn inqatlet, tipo tittorjieħ il-da. Kienu jisolvu l-każi. Naf li qabel tlaqna għalinna li huwa xogħol li waqqak naqra depressed, allura bdejt ngħid aħjar ma nidħolx taf kif apparti li hawn Malta din ma tintużax. Jiġifieri Ħaw biġbu l-aħħar mistoqsija ħalli nagħlqu. Tgħidha Xorta, mela Dorian, ma nafx għandix taqsam jew tistax twieġeb x'ikun qed jiġri meta torqod waqt meditation u tqum fl-aħħar biċċa x'għandax taqsam ma' trance. Jew just deep relaxation. li torqod. Fimta xi tittajt. Ġilim ta' tkun qed timmedita inti issa tmur għajnek bik u fl-aħħar naqra inti isek tkun f'deep relaxation u tqum maħsud. Xi tkun dik l-aħħar parti jew għall-inqas aħna niftakru dik l-aħħar parti. Ma tantx ifhem ħanejlek ħafna jorqdu waqt meditation ma jfissirx li ma tkunx qed tieħu il-benefiċċji tagħha. Infatti jekk tmur pereżempju timmedita ġo post fejja pereżempju ikun jagħmlu pereżempju meditation kun nhar ta' ġimgħa. Taf kif ħafna jorqdu. Dak il-ħin ikollok bżonn torqod. Issa, waqt li tkun riqda, xorta il-healing jew l-ispirit tiegħek, xorta ikun qed jiġbor dak li għandu jiġbor. Normalment mbagħad forsi tqum xi naqra maħsuda wara għax xi ħaġa tikklikjak li titriggerjak li kważi waslet lejn l-aħħar. Ġifieri anke bekk inti anke l-ispirit tiegħek ikun jaf li it's time to wake up. Il-bija ma narax, ma nistax nispjegaħħa mod ieħor, ġifieri ma jfissirx li hija xi ħaġa ħażina li torqod waqt meditation, speċjalment fil-bidu fejn sakemm tidra titrenja waqt meditation titrenja ruħek ukoll l-istess bħal kollox, jiġifieri tibda b'5 minutes, forsi l-qudiem tkun kapaċi tagħmel nofsija. Ħajkun hemm fejn ġranet fejn tpoġġi u tajt l-ostra qas nista' nikkonnettja, jew ħajkun hemm fejn tħoss li għandek tmur u timmedita. Any time of the day. U any time of the day it's the right time. Mela, nirringrazzjaw lilek. Thank you tal-li rġajt sidintni. Forsi nerġgħu nagħmlu oħra. Nirringrazzja lilek tal-lum. Thank you, għandi pjaċir li sirt nafek ukoll. Nirringrazzja l-sponsors ukoll u l-Mirko tax-xogħol. Thank you, Mirko. U tal-li segwuna. Thank you għal darba oħra. Grazzi.